L-erba filgħodu nstab ġeru mejjet imsalla prasu l-isfel imdendel ma' xadba tal-oratorju qalb ta' Ġesu fil-Mosta. Il-ġeru l-instab mejjet huwa tal-istess razza tal-ġeru li xahar ilu eżatt instab imsallab ma' bib ta' residenza privata ukoll fil-Mosta. Dak tal-lum instab fl-istess ħin kien instab il-ġeru ieħor, jiġifieri għall-ħabta tas-seba' u nofs ta' filgħodu. Dakinhar ukoll kien temp ta' xita. Tkellimna ma' resident dwar din is-sejba. Kun ġej hawnhekk u kien hemm xi ħadd qal li hemm l-inkwiet in-naħa tagħkom hemmhekk. Bak ġejt hawnhekk u rajt dan l-istess storja li ġrat reċentement hawnhekk fit-triq oħra mhux il-bot minn hawnhekk. Dan kien it-tieni każ fil-Mosta. Hija tanqar tal-ħsieb veru kif isiru hawnhekk u jisom saru f'dar raħal hawnhekk fil-Mosta. Imma jistgħu jsiru kullum kien ieħor x'imkien ieħor u naħsebu. Fuq il-post marru uffiċjali tal-pulizija u flimkien magħhom esperti forensiċi li ħadu ritratt tal-ġeru u fiċċew għal xi traċċi. Il-pulizija elevat ukoll filmati miġbuda minn CCTV cameras ta' klinika privata li hemm faċċata tal-oratorju u li jistgħu b'xi mod jgħinu lill-pulizija fl-investigazzjoni tagħha. Dak tal-lum l-erba kien it-tieni każ li kellna fil-Mosta f'xahar u l-ħames każ magħruf ta' moħrija fuq annimali li kellna għal din is-sena.